Il-motto flimkien kollox possibbli, illum mhux biss il-gvern m'għadux flimkien mal-poplu, ma hu stess m'għadux flimkien. U allura xejn ma sar possibbli anke li x'kien ħaġa saret diffiċli issa. L-ekonomista Alfred Mifsud jgħid li quddiem il-kriżi ta' instabilità li qed jiffaċċja il-gvern m'għadux kapaċi jmexxi lil pajjiżna fl-aħjar interess tal-poplu. Il-fatt huwa illi x'se jiġri għadha ma nafux. Ġifieri naħdmu b'instabilità kbira u hija din instabilità li qed tweġġa' lill-pajjiż għaliex. Alfred Mifsud spjega kif in-nuqqas ta' gvern iffukat qed iħalli effetti ħżiena fuq pajjiżna li llum lanqas għandu gwida tajba fl-ekonomija. Illum il-budget li sar f'Novembru li għadna jista' jarbieħ ma jiswa xejn, inbidlu ċ-ċirkostanzi, inbidlu l-major assumptions li saru fuqu, il-gvern ħa commitments ġodda li ma kienux hemmhekk. Keda kollu l-gvern mhux iffokat fuq dik u qed jgħid li kollox sejjer tajjeb jiġifieri. L-opinjonista Silvio De Bono jgħid li l-gvern ta' Lorenz Gonzi għandu problema serja ta' governabilità. Jiena naħseb li l-aġir tal-gvern issa qed iweġġa' n-nies. U qed iweġġa' n-nies minn kulat. Qed iweġġa' n-nies mill-lat soċjali, qed iweġġa' n-nies mill-lat ekonomiku, qed iweġġa' n-nies mill-lat politiku. Il-gvern mhux iffukat fuq il-kwistjonijiet l-aktar importanti kif tixet l-aħbar li l-gvern qed jonqos milli jippreżenta l-informazzjoni meħtieġa dwar l-Air Malta lill-Kummissjoni Ewropea. Li suppost qiegħda tkun priorità, imma l-priorità mhix qiegħda ffokata u dan huwa l-iżbal li għandna gvern medi bi problemi interni, problemi politiċi ta' partit u dawn huma tliet distinzjoni għal fil-qabel u mhux gvern medi minħabba l-issues nazzjonali li verament hemm bżonn ikun hemm. Temm jgħid li l-unika triq deni għal Lorenz Gonzi hija li jsejjaħ elezzjoni ġenerali. Partit Nazzjonalista ma baqalux is-saħħa, il-fibra morali wkoll illi jibqa' jemmem ministra l-pajjiż. U naħseb li l-iktar ħaġa denja li ssir fġieħ is-sewwa huwa li tmur għal